Lid il-leminija ta' Adrian Delija, Pier Portelli, sab l-appoġġ tal-fazzjoni l-oħra fih dan il-Partit Nazzjonalista, jiġifieri klikka ta' Simon Busuttil, dan fi strateġija maħsuba maqbula f'ħallija fl-aħħar jiem. Il-gazzetta kulħadd żvelat kif sorsi fih dan il-Partit Nazzjonalista ikkonfermaw magħha li dan l-appoġġ hu messaġġ lejn il-kap Adrian Delija fejn qed jgħidulu li filwaqt li hu lest jarmi lil Simon Busuttil huma se jaqbżu għal Pier Portelli. Aktar minn hekk din il-manuvra saret ukoll għax il-klikka ta' Simon Busuttil ma tixtieqx u ma jaqblilix id-dardara ma' Pier Portelli. Dan għaliex tkun qed tissogra li Pier Portelli jitkellem fid-dettall dwar il-perjodu ta' qabel ħarġet il-gidba Igrant u l-ġimgħat tal-kampanja elettorali, perjodu fejn kif ammetta Portelli nnifsu kien diġà beda jaħseb biex jidħol lura fil-Partit Nazzjonalista. Intant il-gazzetta kulħadd kompli tissostni kif kompli tikber il-pressjoni fuq Adrian Delija biex ilaqqa il-grupp parlamentari. Dan hekk kif hemm ħsieb biex wieħed mill-passi li jmiss fil-battalja bejn il-fazzjoni ta' Delija u ta' Busuttil tkun ittra biex is-sospensjoni ta' Busuttil tkun irtirata jew aħjar ma ssirx. Il-kulħadd sostniet li fl-aħħar jiem komplew isiru laqat f'uffiċċju l-Belt u r-residenza ta' Simon Busuttil f'Ħallija biex iktar deputati jiffirmaw din l-ittra b'dawk xettiċi jingħad lilhom li din mhijiex sfiduċja fil-kap imma dikjarazzjoni li minkejja li Busuttil kien il-moħħ wara l-gidba ta' Igrant m'għandux ikun sospiż.